Maż-żgħażagħ Bernard Grech għażel li jitkellem dwar il-passat. F'attività politika għaż-żgħażagħ fil-Belt, Bernard Grech kompla jkun il-wiċċ tal-passat. Fil-passat, il-Partit Nazzjonalista dejjem għamel ħafna ġid u għamel ħafna suċċessi. F'diskors li għamel huwa kompla jtenni li s-suċċess li għandna f'pajjiżna huwa bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Min weldu dan is-suċċess? Min kisbu dan is-suċċess? Jekk mhux il-Partit Nazzjonalista! Ma setax jonqos li Bernard Grech juża l-slogan ta' żmien Gonzi PN fid-diskors tiegħu. Paridejn sodi li lilek jagħtuk is-serħan tal-moħħ, il-garanzija, is-sigurtà. Maż-żgħażagħ imbagħad infexxi tenni diskors diviżiv hekk kif spiċċa jgħid li l-Partit Laburista u niesu huma ċajta. They are a joke.